Niddikjara li l-Bibja hija l-kelma Alla. Il-Bibja hija il-verità. Mulej niddikjara bil-fidi l-lum li jien għandi dak il-Bibja tajt li jien għandi, jien kapaċi għal dak il-Bibja tajt li jien kapaċi, jien dak il-Bibja tajt li jien. Lessin il-kelma tijak u għattu għattiktar ma nerġan kull l-istess iktar. Spiritu Santu, kellimni, invadi l-qalbi, mulej u ġib fil-beraħ dak li l-għadu prova jagħmel kontra tijaj fi Ġesu Kristu. Ejni mulej biex dak li ħan irċivi jibqa f'qalbi u jien inkompli nikber fih u nimmatura u niġi trasformat fi ġbija ta' Sidi Ġesu Kristu permezz tal-Ispiritu Santu. Amen. Halleluja. Gloria al mulej. Amen. Kulħadd iftaħ il-Bibja. Grazzi mulej. Waħda mill-affarijiet li huma eżis għalija u naħseb għal kull Kristjan u għandu jkun huwa l-Ispiritu Santu. Però lejla ħan nitkellem fuq suġġett li forsi il-biċċa kbira ta' Kristjani li naf bihom jiena ħajdu jekk anke predikaturi ftit li xejn jitkellmu fuqha li ħafna drabi Kristjani għal raġunijiet diversi u issa ħansemmu xi ftit illejla iniktu l-Ispiritu Santu. Meta tniktu tfisser issewwidlu qalbu. Jiġifieri tispiċċa qed tillimitaħ biex jopera f'ħajtek. U hemm ukoll fejn hemm li tista' tpoġġilek innifsek f'periklu spiritualment. Meta tnikket l-Ispiritu Santu. Bl-Ingliż jgħidulu grieving the Holy Spirit. To grieve bħal meta qisu xi ħadd imutlek u inti tgħaddi minn dieqa. U jekk inti tibqa' tgħix jew min jgħid li huwa Kristjan, mhux għad-dinja, għan nistalla. Minn ftit ieħor taraw li nies li niktu lil Alla kienu nistalla. Mhux il-midinbin, in-nistalla stess niktu lil Alla. Li we grieve the Holy Spirit. Xi kultant we grieve him, bil-Malti grievjaw, imma mhux ngħid nigrivjaw, inniktuh. Sewwa minħabba ignoranza. Però ħafna drabi minħabba supervja u arroganza. Mhux ignoranza biss. Alla jista' jala għajnej waħda, jekk tgħid fl-iskrittura fejn hemm l-ignoranza jala għajnej waħda, jisu m'hemmx tagħmel, ma jafx. Imma once li taf, Alla se jiftaħhom beraħ it-tnejn. Sewwa. U hemm prezz. Ħanilkom aħwa. Inni Kristjan 31 sena. Inni fil-Ministeru madwar 28 sena, 28, u inni xogħol pastorali 21 sena. Il-prezz tal-qawwa tal-Ispiritu Santu huwa prezz għoli. Hemm prezz li inti titħallas biex tkun maqtuħ għal-Alla, ikkonsagrat għal-Alla. Kun vera tal-mulej. Alla jinvesti l-qawwa tiegħu fuq nies li ħallsu prezz. Number 1, tgħid li mhux fuq il-Kristjani kollha, fit-teorija suppost fuq il-Kristjani kollha. Għax fit-teorija ħafna jinsew li meta tgħid jien Kristjan, jiena fis-sejn ta' Kristu. Ħafna jinsew li meta tgħid jiena ħanitgħammet, insew li l-mamudija fisret mew tal-jom. Allura jekk tgħix dik ir-realtà, iva għall-Kristjani kollha. Fit-teorija għall-Kristjani kollha. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu hija available għall-Kristjani kollha. Għax suppost il-Kristjani kollha skont il-prinċipju li inti meta tażel il-Kristu tiġħadilek innifsek terfos li bekk u timxi wara Kristu. Suppost inti kandidat issa biex tesperjenza l-qawwa tal-Alla. Ma minflok jesperjenza l-qawwa tal-Alla ħafna jispiċċaw iniktu il-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-qawwa tal-Alla. U ħrab minnhom l-Ispiritu Santu. Ibeduh. L-imbagħad l-Ispiritu Santu jekk jitlaq minn fuq ħajtek jew tniktu jgħidlek kif inti ħad tgħix dik il-ħajja Kristjana minn l-Ispiritu Santu ma tistax tgħix. Tispiċċa tiġi liġi biss u tiġi xi ħaġa mejta. Hemm mod kif jaħdem l-Ispiritu Santu, hemm ħafna modi mhux waħda. Però waħda mill-affarijiet li aħna naraw b'mod viżibbli hija l-qawwa. Fejn naraw il-qawwa ta' mirakli. U l-mirakli isiru bħal fejqan. Il-biraħ aħna hawnhekk kellna lejla sabiħa fejn kellna barbecue, ningrazzja Alla dawk kollha li ħdimtu għall-barbecue u kilna u fungajna.
Imma wkoll kellna ħin ta' talb, u vera kienet powerful il-ħin ta' talb. U l-bira hawnhekk għandna wieħed brother hawn ġie itsappab. Kif inti sieħbi? Bomba? Għadek okej? Amen. Mela il-bira dan ir-raġel weġġajt fuq ix-xogħol kif jiġralek? Weġġajt fuq ix-xogħol u letteralment daħal mal-mara tiegħu iżommu nixtieq li narawha u beda jimxi hekk, daqs kemm kien miġuħ. U kien ilu ġimgħa miġuħ. U anke qalulu li jrid jagħmel operazzjoni. Kellu uġieħ kbir, ammirajtu li ġi. Infatti, meta tkun miġuħ iktar ejja mhux tiġix ma tiġix. Għax hemm iktar ċans li ħadd fiqgħu milli ħadd fiq id-dar. Infatti ma nantx naf nies li fiqu id-dar waħedhom jien ħafna drabi li nies fiqu taħt il-qawwa tal-Alla. Sewwa, insomma, wara tlabna flimkien, rajtu qed itsappab, mort fuqu u għalli qed tiġani ħafna sajja, għalli qed tiġa ħafna kubtej. U tlabt, u kif tlabt l-ewwel darba, għatlu għalli tiġa differenti, għatlu ma kemm fiq, jisum hu għed sax, għalli 8. Għatlu ma lajni tolbu għal 2 l-oħra, 2 l-oħra. Kemm domna tolbu, braw, minuta kollox. Bada zirek, olla sa' bada jaqbes, bada jimxi, bada jiġri, ma baqax jitsappab, ma baqax jizom mal-mara. Halleluja. U dik kienet il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Il-qawwa tal-Alla topera u manifestat fuq il-post. Halleluja. Pero ħanajdukom aħwa, mhux il-Kristjani kollha jesperjenzaw il-qawwa tal-Alla. B'dispjaċir ngħidilkom li għaw bosta Kristjani il-qawwa tal-Alla jikkritikawa. Jattakawa. Xi wħud jazzardaw jgħidula tax-xitan. Dak perikolus, ħafna perikolus. U jispiċċaw minn flok jaraw il-qawwa tal-Alla, jispiċċaw jiniktu l-Ispiritu Santu. U ovvjament, f'daw it-tali ġemat jew knejjes, qatt ma tara mirakli, qatt ma tara fejqan, qatt ma tara nies jinħelsu mix-xitan. Niftakar darba kelli intervista fuq radio ta' wieħed kien jismu Silvio Parnis. Ġieli smajdu hija? Ħan semmiħ ismu għax ħan semmiħ fil-ġid, għax ma nsemmi l-ħadd fid-denni bħala ismu. Imma kien ħabib tiegħi u kien stidinni fuq il-programm tiegħu u kien hemm wieħed reliġjuż mistieden fuq ir-radio wkoll magħna. U dan il-bidem reliġjuż li wara ħafna snin, sa per-Kristu ma kien ilu reliġjuż għal ħafna snin, għal illum il-ġurnata mhux vera n-nies jistgħu ma kollhom ix-xitan. Ix-xitan mhux vera jidħol fin-nies. Għatlum mela ġessu fuq ir-radio di. U minnu da popolari ġifieri, imma kien reliġjuż, konfermat reliġjuż, mill-reliġjon tiegħu ta' Ruma. U għalli mhux vera l-xjatin jidħlu fin-nies. Mela Ġesu għaliex għalina biex immorru nkeċċuhom minn ġoviju. Għal dawk li intom ilkom parti minn din id-dar, tafu li aħna rajna bosta nies inħelsu mix-xjatin. Minn saħtiet, minn mamulijiet. Sewwa u jista' jkun il-lejla u xi ħadd bżonn li għandek bżonn tinħeles. M'għandekx għalfejn tibża għax il-fatt li tinħeles tfisser Alla jħobbok. Ma jridekx tibqa' pressat. Amen. Imma ħadd tkun diffiċli tinħeles ġemma jew knisja fejn il-qawwa tal-Alla jikkritikawha. U jniktu lill-Alla. Inniktu l-Ispiritu Santu. Jew nkella jkollok xi wħud jgħidu da kollu reċtar. Battilkom messaġġ infatti fil-gruppi kollha biex taraw li xi ħadd li ġi mhux dan il-Ministeru, f'Ministeru ieħor, li kien hemm raġel li beda jinħeles taħt il-qawwa tal-Ispiritu Santu u ta' testimonjanza qal naf li min jgħid li da kollu reċtar għal jiena ma kontx qed nirreċta. Għal infatti ma ħadx pjaċir għax kelli flok għal qalbi u spiċċajt nitmiegħek beda mal-art bih. Għal imma ġifieri ma kellix għalfejn noqgħod nirreċta, għal imma vera mort dan il-Ministeru tali partikolari u nħlist mix dan. Taf għal-min għednejt? Għawġad minnkom taf għal-ġeġnej? Għax għamilta fuq il-webs, fuq il-gruppi tagħna, battilkom. Imma ħafna minn nies jitkellmu minn patattom.
u jiridu jikkritikaw dak li ma jafu assolutament xejn fuqu. Tifhmu xi ħaġa tiżawha. Amen, halleluja. Fil-ktib tas-Salmi, hemm bosta passaġġi fejn l-Iskrittura titkellem kif il-poplu tal-Alla stess nikket lill-Alla. Nikket lill-Alla. Infatti, ħanurikom xi passaġġi. Fis-Salmi għaliex fis-Salmi tajt u anka fl-Atti tal-Apostli fejn bosta drabi il-poplu tal-Alla nikket lill-Alla. Interessanti li mhux il-midinbin niktu lill-Alla, imma n-nies tal-Alla jogħġbok. Intom ġieli rajtu jew smajtu Kristjani ta' kull denominazzjoni, ta' jekkux Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Battisti, Pentekostali, u jgħidu fuq ċertu nies jew fuq ċertu ministeri jgħidu dak kollu rextar, dak mix-xitan, ġieli smajtuhom jgħidu dak li? Kemm għamikom u lidejkom. Meta tisimgħu aħsel idejk u aħrab. Għaliex hemm periklu serju l-Iskrittura jwissi, right? Fis-Salmi 78, fis-Salm 78, vers 40 u vers 41. Psalm 78, 78, 78, vers 40. U 41. Araw xitajt kemm iċara l-Skrittura. Kemm il-darba għamu kontra tiegħu, kontra Alla fid-deżert, u kemm il-darba niktuh fl-art nixfa. Kienu jerġgħu jġarbu lil Alla u jħeġġu l-kollha tal-qaddies ta' Iżrael. Ma kienux jiftakru fl-emil idejh fil-jum li fdihom mill-għadu, eċetera, eċetera. Bl-Ingliż tgħidlek they grieved him u mbagħad jgħidlek ukoll they limited him. Grieved him and limited him. Niktuh u limiktawh. Mhux ovvju ħadd illimita lil Alla. Inti għandek ċertu Kristjani fid-dinja Kristjana u jekk ma tafux bihom aħjar titgħallmu fuq ċertu affarijiet li jgħidulhom cessationist. Ġieli smajtuha bihom is-cessationist ġemm il-kelma cease. Tfisser ċessazzjonisti, ġifieri ma tantx mhix kelma nużawha di ta' kuljum. Imma tfisser daw jemmnu li l-qawwa tal-Ispirtu Santu m'għadix topera. Jemmnu li Alla m'għadux ifejjaq għaskada. Jemmnu li l-mirakli għaddew, mhux vera Alla dejjem il-mirakli. Ma jemmnux li hemm id-doni tal-Ispirtu Santu li għadhom joperaw sal-lum il-ġurnata. Isimgħuni, hawn gruppi f'Malta bħalhom. U jekk ma tkunx imħawwel sew fil-kelma qaddiża Alla jħarbtulek moħħok. U jġibulek il-biża u tibda tibża mill-qawwa Alla. U ma jkun xejn ġdid, għax bil-veternat id-disċipli kienu jibżgħu mill-qawwa Alla. Nkan nistalla jibżgħu mill-qawwa Alla. Infatti tiftakar meta Ġesu mar l-art tal-Gerasins u ħareġ dak li kien imxajtan li kellu leġjun ħareġ l-xetan kollha u tafoħħhom fil-knisja. In-nies tal-belt x'għamlu ferħu għallu ejja nibdew knisja. Il-Bibli tgħidlek bda beżaw u għalulu ħi, itlaq inna l-barra mill-belt. Affettwalhom il-business. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 16, vers 14, il-qudiem, vers 16 propja eżattament, imma tgħidlek ftit qabel ftit wara. Tgħidlek kien hemm mara li kienet taqra x-xorti. U tant kienet tajba taqra x-xorti li meta ġie Pawlu Sila bdiet tgħidulhom dawn istalla u daw jorukom it-triq tas-salvazzjoni. Lallu ballu kif kienet tajba di evanġelista. U kienet sejrek mid-dera xi ftit jiem u spiċċat niktet l-Ispirtu tal-Alla f'Pawlu u dar leja u Alla ja spiritu mniġġes oħroġ minn ġo fija. Python kellu, spiritu Python jiddu. Oħroġ minn ġo fija.
U dik il-ħin stess inħelset bix-xitan u ma baqax tħabbar, u ma baqax iġġib business u keċċawhom il-barra mitri, il-barra mill-art, peċċawhom il-barra minn dik ir-raħal. Tiftakru meta fil-ktib ta' fil-Vanġelu sew ta' Luqa u anka ta' Mark, kien hemm raġel ukoll ieħor imxajten li kien fost l-oqbra. U meta ġabbu ħan Ġesu, il-Bibja tgħidlek meta Ġesu kmanda d-demonju biex jinġoħroġ fih. X'taf x'għamel Ġesu? Kmandah joħroġ u x'ġara immedjatament. Il-Bibja tgħidlek waqa' qisu mejjed. Kontu taf li tgħidlek il-Bibja? Tgħidlek l-Iskrittura tgħidlek dak il-raġel li beda jinħeles waqa' qisu mejjed. U n-nies bewedu wara qatlu minn flok. Ovvjament ma kienx mejjed, imma għal-moment der qisu mejjed. Għatifum, meta Ġesu mexa fuq l-ilma, x'għamlu d-disċipli? Beżaw xi ħaġa interessanti. Ħanejdlek bis-sejtet ngħidilkom, titkun taf il-kelma sew, u għad ngħidilkom titkun taf il-kelma sew, mhux iġifieri timur bil-fors xi teoloġija jew xi Bible College. Tajjeb li tmur Bible College u hawnhekk għandna Bible College. Imma titkun taf il-kelma sew. Għaliex sallum il-ġurnata għandek knejjes jgħidu l-ek aħna ma nkeċċux xjaten, meta tidin keċċ il-knisja l-barra, kolħat ma jġiex iktar. Mela hi aħna dawk l-affajt ma nħalluhom xisir fil-knisja, xinkella n-nies ma jġiex iktar, xieġi ma jġiex iktar. Isma' ħanilek kemm huwa, skużawni l-espressjoni mhix dawa, naqra bombastika l-kelma, ħanilek kemm dik hija raġunament bażwi. Ngħidlek kemm huwa ħażin dak ir-raġun? Isek qed tgħid mort l-isptar. U kien hemm ħafna morda. U tlaqna l-barra, għax kien hemm ħafna morda. Sanna ftit, inti l-isptar mort hija ta' x'qed tippretendi li ssir. U dak morru l-isptar biex ifiqu, mhux biex jurew kemm aħna b'saħħitna. Mela min jiġi l-Knisja, aħna kollha kemm aħna għandna bżonn fejqan, mhux kulħadd għandu bżonn ix-xitan joħroġlu minn ġo fih, għalkemm ħafna nies li jkunu ġejjin mid-dinja, ħafna drabi fl-esperjenza tiegħi ikollhom bżonn jinħelsu minn spirti mniġsa. Mhux kulħadd għandu l-istess mod ta' deliverance. Mhux kulħadd. Però kulħadd iġor xi ħaġa minn tad-dinja meta tkun għandek tad-dinja, u meta tersaq lejn Kristu l-ewwel issalva spiritwalment, mbagħad tibda ġiġib salvat ftit, salvat jiġifieri ikkonsagrat, imnaddaf spiritwalment. U ruħek tibda tfiq u ġismek jibda jfiq. Sewwa sakemm inti tiġi sħiħ. U l-pjan tal-ewwel inti tiġi konsagrat, imqaddes fl-ispirtu fir-ruħ fil-ġisem. Amen, għax Ġesu ma biex abissa ruħek, miet biex jifdik fl-ispirtu fir-ruħ fil-ġisem kompletament. Amen, qed tifhmu aħwa? Allura jiena u inti rridu noqogħdu attenti. Noqogħdu attenti, titgħallem, taġġielx kemm hawn min jaġġel. Kemm hawn min jaġġel u jieħu deċiżjonijiet u jibda jfajjar bl-amment. Taġġielx. Itgħallem għax hemm ċans serju li inti ma tafx kollox. Ma tafx x'inhu għaddej. Qgħod attent. Taġġilx biex tippunta subajk u tiġġudika u ma l-ewwel tgħidlu tad-demonju, mhux bil-forsa d-demonju. Anka pereżempju fuq il-Facebook jew YouTube, kemm nara messaġġi ma tantx noħu pjaċa narhom, għax dak false prophet u dak false prophet. Stenna ftit. Bħal ma diri ngħidha u nerġa' ngħidha ma naf li jkun hemm dejjem il-ġodda u jkun hemm nies li qed jaraw għall-ewwel darba. Number one biex tkun profeta fals. L-ewwel net tikklejmja li int profeta. Mhux kulħadd min jiżbalja huwa profeta, għandek pastors jiżbaljaw, għandek għallima jiżbaljaw, evanġelisti jiżbaljaw, għandek Kristjani jiżbaljaw. Allora min jiżbalja ma jfissirx jsir fals, kull ma jsir uman li żbalja. Titqgħod attent għalhekk inti tpoġġi l-ħadd fuq il-pedestal għax il-bniedem li anke huwa midluk minn Alla xorta jista' jiżbalja. Intom taf il-kollha midluk minn Alla? Inti tiżbalja? Mela inti tiżbalja fuq il-siġġud hemm fuq, u ħadd ieħor jiżbalja fuq hekk. Issa jiena mhux qed ngħidlek żbalja, dawn mhux qed ngħidlek iskuża l-iżbal, imma qed ngħidlek kemm ma trix taġġel għax tnikkek l-Ispirtu Santu u hemm periklu taqa' taħt il-ġudizzju tal-Alla. Mela xi ġimagħtej jew tliet ġimgħat ilu rajt messaġġ ta' profeta popolarissimo madwar id-dinja. U jiena nsegwih meta rrid insegwih.
tifmunix ħażin, jiena ma nsegwu l-ħadd il-Ġesu u l-kelma Alla. Imma hemm nies Alla li nħobb nismagħhom, ma jfissirx għax nħobb nismagħhom kull ma jgħid u Evanġelu. Jiena m'hemmx dak ir-raġel, jiena nżommok tal-li inti, il-bniedem, nħobbok, bidluk minn Alla veru, jista' jużak Alla u hekk Alla u hekk. Ma jekk tiżbalja għada li basta, le ma ngħidx basta jiena ngħid tara. Humanity caught up. Issa Alla tindem, sewwa jekk żbalja tindem. Sewwa. Imma kien hemm profeta u popolarissimu dwar id-dinja jilbes l-oranġo u qal li Ġesu derlu u qallu li profeta so and so u profeta so and so mhux minn Alla u semmihom bisimhom. Infatti ħassejtni mniktet ħafna fl-ispirtu tiegħi. Għax dan huwa bniedem li jiena ġeneralment nħobb nisimgħu u jgħid affarijiet ħafna tajbi. Imma ħassejtni mnikket meta attakka daw iż-żewġ min-nies. U qed minnhom kont ngħid għandu naqra ġew ma tantx ġobni dak partikolari. Imma li ieħor ngħid illa, nkal dak qed jattakka raġel milli nara jiena sewwa, raġel umli, raġel dejjem joll il-Ġesu, il-miraklu fejqanu l-ħelsin fil-ministeru tiegħu war huma tal-bliħ. Jekk profeta fals dak mela kif ħatara l-ġenwi? Għax profeta fals ma jġibx glorja lil Alla. Jekk intom tistudjaw l-Iskrittura, l-profeti folots jisir l-lub tan-nies biex idawrhom il-bot min Alla. Dak profeta fals. Jekk inti tittara profeta fals, vera mura ratti tal-Apostli kapitlu 13, sewwa u tara dak li jgħidulu l-profeta Bar-Ġesu. U x'għamel qal, beda jwarrab il-qlub, beda jiġbed il-qlub tal-prokonslu u tal-leaders, tal-mexxejja, il-bot minn Alla u Pawlu iddikjara ġudizzju tal-Alla fuq u għama dak li. U nafu li Pawlu apparti li kien apostlu kien profeta wkoll. Imma kif ma smaj dan il-messaġġier li jiena nammira u ma jfissirx li llum ħanejlu huwa profeta fals, però ħanejdlek hemm skrittura fil-ktieb ta' Galatin fejn tgħidlek oqgħod attent kif tiġġudika lil aħuk. Għax dak li tiġġudika l-aħuk fuqu ħataqa' int fih. Mamma mija laqqas għaddewk l-ġimgħat, he gets exposed with false prophecies. Għax li l-min miss f'moħħi f'mal ma li jaħfilli għad nizbalja ma jina bġed nsemmin ħadd. Li l-min attakka u għallu false prophet. Għat ngħidlek da dejjem jolli l-Kristu, raġel umli. Għandu ministeri l-lum u li madwar id-dinja għamlu ministeri kbar, mela false prophetik. Biex mbagħad mikxuf u Alla kixfu ippermetta li u xi kultant ħanilek. Aħjarek ta' għax jekk la għadda minnu hekk. Number one, ma naqbilx miegħu li semma smit ta' ċertu nies. Hemm ħafna raġunijiet għaliex qatt m'għandek tagħmilha. Number one jiena u inti. Qatt ma nafu l-istorja sħiħa. Qatt ma taf l-istorja sħiħa. Għalhekk l-Iskrittura ċarissima tiġġudikaw xil xulxin. Ħalli lil Alla jiġġudika. Issa kemm dottrina falsa indirizza, imma mhux il-bniedem tmissux dak ġie mifdi bid-dem ta' Kristu Alla ħajoħodha personali jekk tmissu. Hemm nies li operaw f'diżordni u jiena pritkajt fuqha għax jiena bniedem pitmu nħobb l-ordni għax Alla tiegħi jħobb l-ordni. Però mhux ħanattakkhom dak li għamlu huwa ħażin. U fid-dinja jeżistu ħafna li għamlu għadin. Dak jara Alla tibżax, dak li jizraw jaħżuh 100%. Però tittoqgħod attent. Għax int għandek nies bdew tajjeb u spiċċaw ħażin. U hawn nies spiċċaw bdew ħażin. Ma jfissirx lak li jagħmlu ħażin issa daqis walla all right, no problem, all right, ejjex, għax issa rbaħ l-erwieħ lejl mulej, sa għaddilek di. Xorta tiddiġġa, għadda tbidat tiddiġi ġudikat qudiem it-tron tal-Alla fuq għadik.
Speċjalment meta inti tkun weġġajt knisja, santa, ġib firda, konfużjoni, dak mhux xogħol ta' Kristu. Imma in-nies m'isthomx. L-aġir, il-frott, Ġesu jgħidlek jiġġudika l-frott, il-frott iġġudika. U d-dottrini, il-bniedem tmissux. Il-bniedem li dewwa tiegħek li jweġġawk jitlob għalihom. Għar-raġuni li hemm ċans li jintbu. Jekk jien għandi brother, jien naf dal-Għażisa, u li jweġġani, u forsi vera jweġġani, imma l-ewwel aġir tiegħi huwa suppost nitlob għalih. Mhux qed ngħidlek dak li għamel huwa tajjeb, imma rrid nitlob għalih. Għax hemmhekk turi l-qalb tal-missier. Għax jekk hu vera fl-iżball, dak ħajkun fil-periklu. U Alla ma jixtieqx li jintilef. Allura jiena meta niġġojn qalb tal-missier qed nitlob għal xi ħadd li żvija jew għamel u beda ħażin, qed nuri l-qalb tal-missier. Għax jiena u inti suppost inġorru l-qalb tal-missier biex inġibu dejjem restawrazzjoni. Għandna biżżejjed iġanna d-demonju kontra tagħna, aħseb wara ikollok ħuk jew oħtok kontra tiegħu wkoll. Qed tifhem? Dottrini folots indirizzhom. Di li qed ngħidilkom jiena ta' cessationists li jgħidu li l-mirakli spiċċaw, il-fejqan spiċċaw, mhux vera u nies inħelsu mix-xaten, taf x'ngħidilhom ħi, ejjew xar river of love u taraw kollox. U tara nies jinħelsu, ħatara nies ifiqu, ħatara nies jagħtu ħajthom il-mulej, ħatara nies jintlaw bl-Ispirtu Santu jitkellmu bil-lingwa tal-Ispirtu Santu, ħataraw, u taraw il-ħbibbi ħajja. U tinduna li fejn kont inti kont għandek reliġjon xorta waħda u jista' jisimha evangelikal. Qed tifhmu qalbi. Jiġifieri, isma' mhux kulħadd kien bravu mill-ewwel, għax fil-veru sens tal-kelma ħadd ma kien bravu mill-ewwel. Għalhekk inti tiżżomm lura għax ma tafx ċertu affarijiet. U forsi dak li tara fuq il-Facebook m'intix tara l-video sħiħ. Inti, jiena li jistgħu jġibuni, ngħid li jridu. Apparti l-AI, imson l-AI, jaqbad video edit jaqbad sentenza oħra u tista' ġibni nipritka l-ħmerijiet u l-erżijiet. U għamluha, thank you, don't stop. Il-Ministeru jikber kompla ma jmamax lura. Amen, halleluja. U għak ħajkompli, għax aħna mibnin fuq il-kelma tal-la, halleluja. Jiena nitċassa, kemmu xi kultant il-mulej umoristiku. Mela fl-iktar żmien li aħna ddejna minn teżżis, kibret il-Knisja u żdiedu l-knejjes. Sena ftit, how does that work? Ma ħaġ pjaċir ta' bid-teżżis, imma Alla jgħidlek għadu missejt il-libni, missejt ix-xogħol tiegħi, ara x'inhu ġej għalik. Għattif moħħa, għalhekk ħalli l-ġudizzju fidejn Alla. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Grazzi mulej. Mela, qgħod attent għax għandek xi wħud li jsejħu Kristjani li jgħaddu ġudizzju fuq nofs verità, mhux qed jaraw l-istorja kollha. Raw biċċa mill-istampa. Fil-ktieb tal-ewwel Korintin, kapitlu 4, morru hemm din iskrittura malaj, morru hawn malaj. L-ewwel Korintin 4, toħdu pjaċira se taħwa. Da qed illum qed titkellem kif tevita milli tnikket l-Ispirtu tal-Alla. Meta aħwa, brother jettakka brother, jew oħta attakka oħt. Qed nikket l-Ispirtu Santu żbin. Isma' ħanejdukom ħaġa. B'kull rispett u b'maħabba u verità. Minix kattolku Rumani jien, però hemm kattolċi Rumani jagħmlu affarijiet tajba u anke min jippretka tajba hu. Issa jien qatt ma ħankun rampan kattolku nerġa' f'ħajti. Sewwa għax hemm wisq dottrini li jmorru kontra l-Iskrittura, imma ma jfissirx li m'hemmx kattolċi li mhux ħajkunu l-ġenna jew mhumiex Alla, għax Alla għandu l-poplu tiegħu kullimkien. Jien kieku ma nibqax hemm, b'kull rispett u mħabbad ngħidilkom, għaliex ma nistax nikber hemm. Ma nistax tikberu. Tittamel ħafna cleaning and digging biex issib il-verità pura. Sewwa, u għana sissiba ma nafx kemm ma tispiċċa pa tiffitja.
Qed tifhmu? Imma erħilu. Dak ukoll jara ħalla u dak Alla ħajġġudikah. Bħalma ħajġġudika lilkom, bħalma ħajġġudika lili. Dawk jiġġudikan fuq mod, u lilek jiġġudika fuq ħaġa oħra. Ġifieri toqgħod attent. Għalhekk oqgħod attent, għaliex meta jiena niġġudika l xi ħadd, se mhux nitkellem minn pożizzjoni ta' pastor, għax bħala pastor u apostlu fuq il-Knisja li jiena nira, għandi dritt apostoliku skritturali niġġudika, ma biex niġġudika mhux biex nkisser, ma biex nibni. Għax il-ġudizzju tal-imħabba ta' Kristu qatt mhux biex nkisser, imma dejjem biex tibni. U jiena l-ewwel ħanagħmel jekk inti tiżbalja ħan niġġudikak, jiġifieri ħaneġi nfiċċak l-ewwel ħaġa one on one. Mhux nipprova numiljak, I humiliate you, u nkissillek ismu, mhux nagħmellek hekk. Sewwa ħafna mid-drabi jispiċċaw ikissru isimhom waħedhom. M'hemm ma jkollhom bżonn li, għax diġà jagħmlu they're doing a good job by themselves. Ma tifhem biżejjed qed ngħidilkom. Qed tifhmu? U tibda tara l-frott tagħhom, tibda tara diżastru fid-dar, diżastru fil-ħajja tagħhom, diżastru ma jistikjaw imkien. Qalbi l-frott tiegħek mħassar. Sewwa, ma l-ewwel Korintan kapitlu 4 vers 1 isma'hom. In-nies għandhom iħarsu lejna bħala ministri ta' Kristu u amministraturi tal-misteri tal-Alla. Issa barra minn dan l-amministratur mal-amministraturi wieħed jistennihom li jkunu fidili. Mela jridna nkunu fidili l-mulej żgur. Iżda ngħid għalija ftit li xejn jimportani li nkun iġġudikat minnkom jew minn xi tribunal tal-bnedmin, anqas jien stess ma niġġudika lili nnifsi. Tassew li jien stess ma nħoss xejn fuq il-kuxjenza tiegħi, iżda mhux b'daqshekk jien iġġustifikat u l-mulej jiġġudikani. Għalhekk isimgħuha. Eżist River of Love, familja River of Love. Maltin u Għawċin, insara, kattoliċi, protestanti, evangeliċi, pentekostali, battisti, minn kollox. Għalhekk tiġġudikawx qabel il-waqt. Infatti dit għad-dokol għal-gvern. U speċjalment għal ċertu nies li operaw bħala ġurnalisti li kif jisimaw ma l-ewwel jibdew jittimbraw u jagħmlu l-resma ta' post u spiċċaw jiġġudikawh bniedem qabel ma saret is-sentenza. U diġà kundannati u kundannata jew kundannaw u laqas jafsar għas semaw biċċa. U il-ġurnalisti f'Malta jagħmlu ħafna dannu. U nispera li ssir xi tip ta' liġi li jkollhom kontroll, apparti li ħafna minnhom naqqas huma kwalifikati ġurnalisti. Kelli niffaċċja jien personali dir-realtà. Huma dilettanti. Illum il-ġurnata oħroġ news fuq xi ħadd u ssir ġurnalist. U opinjonist, professjonista. Jekk hawn xi ħadd ma tkomx professjoni qed nagħmilkom, tista' llum tiggradwa ta' opinjonist. Qed tifhmu? Għandna l-opinjonisti, mela anke jien da. Jien ukoll opinjonist. U mhux għalhekk qed ngħidlek daw. Aħna xi kultant mhux Malta biss, tamma ħadd tkellem għal Malta. Għandna vera pajjiż xi kultant tal Mickey Mouse. Għandna ħafna tajjeb, imma għandna ċertu affarijiet vera għandna bżonn improvement nobles, Da minn fejn, da minn ħareġ biha l-opinjonist. Mela opinjonist xi professjoni. Taf min jissejjaħ opinjonist? Min m'għandux professjoni u sab waħda, għamela opinjonist. Għax jekk huwa dottur, jekk hux tal-mediċina, jew tal-filosofija, jew psikoloġija, jew tat-teoloġija, almenu dottur doktor gradwa. Imma opinjonist fiex igwarder, gradwajt, fl-ignoranza u l-arroganza u l-baħnanati li tikteb. Għax għandi opinjoni, tfaħħal baħar għara titlax l-ura fil-wix. U nistadu għalija, come on. Għalek ċertu nis, it's amazing, jena fuq programmi għanna l-opinjonist, xil-madaf, xiex taħbad, xil-professjoni. Kemm il-sena għamil t-studja l-università biex jisir opinjonist, għalbiti. Anyway, għalek t-ġudikawx qabel il-waqt, sa ma jiġi l-mulej, kristjani. Taqbaċu taffeċ u tikteb post blamment, jekk jinteressak veru, kun integru wara l-istampa kollha. U jiena nħobb ngħidlek, wara l-istorja dejjem hemm storja. Il-ħażin ma jiġi ġustifikat qatt quddiem Alla. Ħantikom eżempju. Smajtu kif sparalu l-dak? Xorkollu sparalu. Issa li sparalu mhux ħaġa sabiħa.
U mhux qed nitkellem għal ebda stejjer riċenti. Ma se niftit. Inti x'kont tagħmillu li kieku daħalek ġodarek jipprova joqtolok il-marta kullu lidek? Tagħmillu froġa? Issa jalu tiġiġa l-forn. Imma li semaw n-nies sparalu. Tifmu l-istorja kemm tista' tinsema issa differenti meta tara l-istorja kollha? Għax in-nies li semaw l-isparatura. Imma ma kienx jaf li dak, pereżempju, sablu l-mara tiġi rejpja ta' ġodaru u tfal tiegħu pereżempju marbutin ma' sodda u mwerra, sparalu. Għalhekk hemm kuntest f'kollox aħwa. Għalhekk illum il-ġurnata qed titgħallem iktar għad ma wasalx. Ftit oħra baqali nkun perfett. Għalhekk ma naġġilx biex nudan mal-ġudizzju. Għax ma nafx l-istorja kollha. Ma nafx. Minn dak li qed nara ma tantx jidher xi ħaġa sabiħa, imma x'għamillu qabel? X'għamlitlu qabel? Jew x'għamilha qabel? ħalli l-Alla jiġġudika. U jalla rat jaħdmu tajjeb, għax mhux dejjem jaħdmu tajjeb. Ħalli l-qorti tiġġudika, għalhekk hemm il-qorti. Sewwa. Għalhekk tiġġudikax qabel il-waqt sa ma jiġi l-mulej. U għad joħroġ għad-dawl dak li hu moħħbi fit-tlam u jikxef il-femiet mistura tal-qlub. U mbagħad kull wieħed jieħu minn Alla tifħ li jkun jistħoqlu. Dan kollu aħwa qed għalija u għall Apollo minħabba fikom. Anyway, alleluja, taqbdu xi ħaġa se saħwa. Mela jekk inti ma tafx il-qawwa tal-Alla, kif tista' tikkritika l-qawwa tal-Alla? Jiena dik li nagħmel. Per-eżempju, ċertu nies li jikkritikaw kontra l-fejqan, jew kontra d-doni karizmatiċi. Kif tista' tikkritika xi ħaġa li insas ma temmenx fija? Tnikket l-Alla u mhux tabxi l-knisja tiegħek hija mejta u vera tiegħek. Il-fatt li jiena ġudika xi ħaġa li jien stess qed ngħid ma nemmenx fija. Għax jiena sensation, issa jiena nemmen li l-qawwa tal-Alla spiċċat. U mhux veru hawn l-apostoli u l-profeti mhux vera. Inti se tgħidli li ma Bibja taqra. Għax fil-Knisja ta' Antjokju u Knisja ta' Ġerusalem kien hemm il-profeti. Ġesu qalilna fl-aktar mod ċar fil-Ktieb ta' Mattew jiena ħanibatilkom profeti u għalliema. Ġesu ħajbathom għal ħabathom Ġesu. Efesin kapitlu 4 vers 11 jgħidlek Ġesu ktali l-Knisja. Apostoli, profeti, evangelisti, rajja u għallima. Biex jisaxħu l-Knisja. Iva l-uffiċċju tal-profeta tat Testament il-ġdid huwa differenti mat-Testament il-qadim. Hemm profeti. Mbagħad għandek nies jgħidulhom Kristjani, sewwa, u jiġu jikkritikaw dawn l-affarijiet. U vera jiniktu l-Ispirtu tal-Aħwa. Fejn ma tifhimx, ftakkar inta dik ma tafx. Ma jfissirx għax Alla użak f'xi erja taf kull erja, aħna l-Bibja tgħidlek aħna nafu biċċiet. Aħna nafu biċċada, nafu biċċiet żgħar. Però ħanejdlek, fil-Ktieb tas-Salmi 24, Alla lil min jirrevela il-patt tiegħu? Il-dawk li għandhom il-biżgħu tiegħek. U kif ħajkollok il-biżgħa tiegħu jekk inti arroganti u moħħok biex tattakka l-ewwel hemm u law? Il-biżgħa tiegħek huwa min raġel u mara li għandhom umiltà f'qalbu. U ma jridux jieħdu post Alla u jampoġġi l-hom fushom fuq it-tron u jimina li qed ikunu xi discerning ministries, ma jkunu disgusting ministries minflok. Kif dejjem jiddixxernu l-ħażin? Mela dal-profeta żbalja u dejjem jiddixxernu l-ħażin tiegħu. Ejdilna ċerta tajba x'għamel tajjeb. Mela inti mhux discerning għandek, int kritika. Int you have a critical spirit, not a discerning spirit. Eżatt, l-akkużatur tal-aħwa, int bħad-demonju tagħmel xogħol. U għandek ġudizzju kbir fuq rasek ġej quddiemek. Għaliex ħatgħidlu l-Kristu meta inti attakkajt l-uliedu u akkużajthom fals? U xi ħaġa li ma fimx fiha basta tmur tattakka, sa jiena kif nista' nikkritika lill-mekkanik jekk jiena ma nifhimx fil-mekkanik. Hello? Amen aħwa? Grazzi Ġesu. Hemmhekk meta tara l-arroganza u l-gburija aħwa. X'qallhom Mattew 22 vers 29, Ġesu qal lill-Fariżej.
li akkużawh li qed jopera bil-qawwa tax-xitan. Ix-xitan jista' jkeċċ ix-xitan jgħiduli. Għaw xi ħadd jgħidli x-xitan ikeċċ ix-xitan, għaw xi ħadd jista' jikkonferma ħieli din, sew mill-esperjenza jew mill-Bibja. Jekk tiġi tgħidli iva ngħidlek int laħtla fil-Kristu laqqasha fil-kelma, għax Ġesu jgħidilna stess li l-xitan ma jistax ikeċċ ix-xitan. U Ġesu għallhom intom la tafu l-kelma talla u laqqas tafu l-qawwa talla. U għed tikkritikaw dak li intom sess ma tafux. Amen? Fil-ktib ta' Atti tal-Apostli kapitlu 7 morru hemm din skrittura vera powerful. Atti 7. Halleluja, vers 51. Tnikkiċ l-Spiritu Santu. Trid tattira l-Spiritu Santu? Kemm għamikom tattira l-Spiritu Santu fuq il-ħajja tiegħek? Ħanejdilkom ħaġa ħwa, ħafna Kristjani taf xejdu ara, ċertu Kristjani jaħsbu hekk u sa ċertu punt għandhom verità, imma mhux il-verità sħiħa. Mhux kulħadd għandu l-Ispiritu Santu jew ma' Kristjan se nafti. Għandek l-Ispiritu Santu miegħek kulħadd. L-Ispiritu Santu jekk kien Kristjan f'kulħadd, imma l-livelli ta' anointings fuq ħajtek mhux kulħadd l-istess għandu. Le, id-dilka ta' fuq Ministru tal mhux kulħadd l-istess. Mhux kulħadd l-istess. Hemm affarijiet li inti tista' tikber fid-dilka tal-Ispiritu Santu fuq ħajtek biex topra bil-qawwa manifestata tal-la f'ħajtek. U jekk inti tibżoqa u tnikkita u jaħrab minnek, tikkritika lill-Alla u kritika x-xogħol talla u x-xogħol talla jgħidu dejjem ix-xutan u ħanejdlek ix-xitan tmur għandu, hemmhekk tmur għandu żgur. Għax imbagħad tispiċċa tirriskja ruħek fejn tikkommetti dnub li ma jinħafillek qatt dak li huwa tal-Ispiritu Santu se jaħtu tad-demonju. The wisest thing some Christians need to do is shut up. Arbel, itallem. Saqsi l-Alla jtikler fid-discerniment ġenwin li ġej mill-imħabba biex tibni mhux biex kisser. Amen? Halleluja. Atti 7, vers 51. Meta kienet uħaġġu lil Stefnu. Halleluja. Ismawa. Ja nies ta' rasi ibsa. Intom għalaqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqaftulu l-Ispiritu Santu. Taf li min kienet jgħid hawnhekk? Da mhux il-Latiji u s-Satanisti kienet jgħid. L-reliġjużi Lut ta' kienet jgħid. L-Farizej li suppost kienu jafu l-Bibja fuq idejhom blamment għax kienu jiktbu għal-Bibja dak iż-żmien, mhux jipprintjaw għal Gutenberg. Tista' jkun ma tkunx taf il-Bibja meta inti stess ikkopjajta minn ktieb għal ieħor ta' tikkopjan. Skribi dak u ma skribi dak. Ja nies ta' rasi ibsa intom għalaqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqaftulu l-Ispiritu Santu kif għamlu missirijietkom qegħdin tagħmlu intkom ukoll. Lil mill-profeti ma persekwetajtux missirietkom. Lil min mill-profeti ma persekwitawx missirijietkom. Tidnejdilkom ċafetta? Tidnejdilkom ċafetta? Please memorizzaw għadi. Jekk trid tara l-imnis Alla marka, ara l-im liktar nis huma persekwitati. Kulħadd jgħidha warajja. Jekk trid tara l-im liktar nis Alla marka, ara li minnhom liktar ippersekwitat. Qed taqbdu xi ħaġa intom? Nies tal-akbar semmi lil min trid. Murara kemm jiġu attakkati fuq Facebook u YouTube u jikkritikati. U jibdaw jgħidu da mhux mill-Ispiritu Santu, da l-Ispiritu tal-kondolini u ejja.
Oh, come on. L-ispirtu ta' kondolini meta tiġi molli Ġesu. L-ispirtu tal-kondolini mexxija ta' xjata nħirġin, fl-liema isem kondolino joħorġu xjati. Oh, turix kemm int ignorant. Apparti xi wieħed li appuntajt lilek innifsek. Dawk kondolini kemm inbalalu. Kondolini tfisser il-moviment ta' ċertu movement New Age li jimmanifestaw għax jixxejkjaw taħtu jagħmlu ċertu ħmerijiet. Però ħanilek xi ħaġa ħwa. Riċenti, pereżempju jiena nħobb nisma' testimonjanzi ta' nies. Hemm waħda partikolari li kienet saħħara ġal-Ingilterra. U nħobb nismagħha, ma nagħmel il-ħadd tal tiegħi, ma nagħmel il-ħadd ma npoġġi l-ħadd fuq pulptu u l-kull min nies ma narblu. Jista' jkun kellu rekord tajjeb immens jew kellha. Ma jfissirx li għadha ma tistax tuqa'. U ħafna drabi, ara, qed ngħidilkom għamlu evanġelu. Għaliex qiegħda fil-Vanġelu. Dak lil dik li smajtu jattakka lil di jew lil da jew da jattakka lil di fuq xi ħaġa u akkużawhom fals. Count your days. They're gonna fall into it. Thank you. Min jitkaza? Jaqa fil-kaza. Galatin jak tgħidlek, oqgħod attent meta tara l-ħuk jekk jiżbalja. Mur fuqu u kelmu wiċċ imwiċċ, ras imras. Għaliex intu kol tista' taqa' fl-istess żball jew dnub jew xi ħaġa ħażina li inti tara f'ħuk jew f'oħtok. Int stess tista' taqa' fihom. U fl-esperjenza tiegħi ta' 30 sena kristjaneżmu fuqhom dejjem hekk taħdem. Tikkondanna xi ħadd u inti tispiċċa taqa' fiha. Imma ċertu nies għal xejn għax rashom ibsa bħalma Pawlu, bħalma Stefnu faċċa lil nies reliġjużi, rashom ibsa. Għax ċertu nies tista' tagħtihom l-iskritturi, tista' tagħtihom il-Vanġeli kollha u xorta li jridu ħajamlu mbagħad jitalmu bl-esperjenza. Iċ-ċoċċata li jkunu weġġew rux ma tarwieħ in the meantime. Sewwa? U hawnhekk qallhom Stefnu, lil min mill-profeti ma persekwitawx missirijietkom. U ma qatlu lil dawk li ħabbru minn qabel il-miġġa ta' Ġesu Kristu, il-ġust. Li issa intom stess ittradejtuh u qtiltuh. Intom li rċivejtu liġi min idejn l-anġli u ma ħassartu ma ħaristu wiex. X'qallhom hawn rashom ibsa u qed tniktu l-Ispirtu Santu. Bħalma għamlu fit-Tesmin Qadim, rashom ibsa, niktu l-Ispirtu Santu u llimitaw il-Alla. Mela għal dawk li intom tuħdu pjaċir, tagħmluha parti minn ministeri ta' discerniment. Sewwa, ministeri ta' mimlin valenu intom. U għaru kaza ċertu ministeri, ta' għax jattakkaw nistella, mux ġast għawnek qed imur kontra, imma klim valenus, Klim valenus. Ġifieri klim kattiv, Il-moment li inti sirt kattiv kontra ħuk u oħtok 100% int m'intix talla żgur. Meta inti ċempilt in-nies biex tivvalena raġel talla, jew mara talla, jew pastor, jew apostlu, u tiċċempil in-nies biex tavvelu, in żgur m'intix talla u għandek saħta fuqek, 1000% qed ngħidlek. Jien ma nħoss xejn, darba kien hemm programm fuq il-Malti reġenti. Fuq xiex kien dak ta' programm popolari tal-poplu Malti. Sewwa? U kien hemm xi ħadd qallhom inti l-dew min qed tara minnhom imxajtna. Inta kif tara ħixida? Fuq il-programm ta' televiżjoni ħadar ħixida. Ġibhom taħt l-anointing u tibda tara kemm jibdew jagħmlu breakdancing. Mela fuq programm tad-dinja.
Sponsorjajt, wis probably sponsorjajt minn nies li huma hemm xajdna. Mhux qed ngħidlek 100%, probably. Inti ma tistax tara d-demonju ġo program fuq televiżjoni? Eżatt, għax qegħdin home hemm daw. Sewa, ix-xjaten joħorġu meta jħossu l-qawwa tad-dilka tal-Ispiritu Santu. Hawnhekk jimmanifestaw. Għalhekk jiena niċċassa meta darba kien hemm hekk suppost imsejjaħ pastor, għallhom le, għodu attenti ta' fejn tmorru, għax jekk tmorru x'imkien fejn joħorġu xjaten jiġu fuqkom. Di minn fejn ġibta mill-Bibja, qalbitejja. Mela inti pastur tal-pastor tal-prasepju. Sewwa minn flok in-nies tiegħek qed tkabbarhom fil-fidi u fl-awtorità u l-qawwa qed bażżagħhom li ma jmorrux imkien u jiġi xi demonju fuqhom. Ħanejlek qalbi tiegħi, l-ebda demonju ma ħajġi fuqek ta' li se tagħmel tistiednu. Ħadd ma jidħol illegalment, id-demonju kollha għandhom dritt li daħlu. Kontu tafu intom? Kontu tafu li d-demonju ma jidħolx f'ħadd illegalment? Pero ħantikom eżempju l-dawk li intom tħobbu tgħidu li aħna Ministeri tad-Discerniment. Jekk tattakka lill-bidġisem ta' Kristu, bib miftuħ tajjeb dak. Meta tikkritika l-opri tal-Ispiritu Santu sejħilhom tax-xedan, dak huwa kanċell kbir, daqs il-bib tal-belt issa. U xebbaħtu ma l-bib tal-belt għax issa m'hemmx bib. Bla bib, diħelu ħoreġ. Come in as you please. Isu tiegħek, Hallelujah. Hawnhekk jgħidulhom jaraskom bl-Ingliż stiff-necked. Nies li jikkritikaw u jattakkaw l-Ispiritu Santu u jinniktu l-Ispiritu tal-Alla. Il-Kristjaneżmu Bibliku, kulħadd jgħidha warajja, il-Kristjaneżmu Bibliku huwa fidi soprannaturali, mhux fidi tal-omeliji u torqod fihom. Amen? Hallelujah. Għaliex ċertu knejjes u Kristjani ma jarawx il-qawwa tal-Alla u ma jarawx il-moviment u l-manifestazzjoni tal-Ispiritu Santu. Moħħkom hawn itbuhom daw. Għaliex ma jimxux bl-unur. Ma jafux jonoraw l-Alla u ma jafux jonoraw, mhux jadoraw qed ngħidlek, jonoraw in-nies tal-Alla. Inti ma tistax tirċievi minn xi ħadd li inti kritika. U jekk Alla għażel li inti tfiq minn tali persuna, vera li fejqek Ġesu, imma dejjem juża xi ħmara qalbi tiegħi. Ħafna Kristjani ma jafux xi tfisser timxi tkun onorabbli u tonora l-Alla, tonora d-dal tal-Alla, tonora l-kelma tal-Alla, tonora l-ħuk. Sew ma jtaqbel fejn ma taqbilx. Tonora l-mexxejja tal-Knisja, il-pastor, l-apostlu, in-nies tal-profeti, l-allima, id-djakni, l-elders. Mux ta' durhom ta' norom. Iżommhom fi stima għolja u turi rispett. Amen? M'hemmx nur, ħafna m'hemmx nur. Mose, meta mexa fil-qawwa tal-Alla, in-nies ta' madwaru beżaw. David, wara li kien midluk minn Alla, in-nies ta' madwaru saru wisq familjari għalih. U spiċċaw daru kontra tiegħu. Samuel, profeta kbir tal-Alla. Meta ir-re Sawlu ma baqax jonora lil Samuel u klimu. Elisha bl-Ingliż jew Elisew bil-Malti. Il-profeta Elisew. L-Iskrittura tgħidlek li meta kien mixi fraħal kien hemm tnejn min-nies li bdew jajruh u jikkritikaw għax kien araj. Skrittura tgħidlek ħarġu żewġ bears u ħasbuhom teddy bears. Imma ma kienux teddy bears.
u qattawhom. Għaliex? Ġesu f'Mark 6 vers 6. Il-Bibja tgħidlek ma setax, mhux ma rridx, ma setax jagħmel mirakli hemm Ġesu. Tista' tinżilha fil-pedamenti ta' moħħok li Ġesu Alla nnifsu mimli bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ma setax jagħmel għaliex? Għax ma norawx. Ma norawx rispett, kienu offenduti leh. Tista' tirċievi minn offendut, lej minn offendut. Waħda mir-raġunijiet għaliex m'għandekx tħalli offens f'qalbek. M'għadniex nirċievi minn il-pastor issa għaliex għax inti offendut. U min ħajtlef, inti jew il-pastor. U inti kellek test u minn flok erbaħtu, rebaħ lilek. U issa qiegħed barra mill-pjantalla. Għax għamel xi ħaġa u għal xi ħaġa u għax ma qbilx miegħu, għax ma qbilx magħhom. Grow up. U jieqaf ilbes id-diaper, in-nepi. ċertu nies wara ruxma ta' snin Kristjaneżmu xorta ta' għandhom bżonn in-nepi. U tidin ta' tfilhom naqra l-pupu. Jiena nnadafulek il-pupu, però l-ewwel inġelek ix-xommu. ħallet iqaf tabel il-pupu. Amen? Jekk kam araħanilkom dini Evangelu. Mark 15. Jekk kamlu għal is-sit id-dar, għajamlu għalilkum. Amen? Tistennix li timxi fil-qawwa tal-Ispirtu Santu u tibni ministeru li ġej bil-barka talla waqt li jinta tipprova tkisser ministeru ta' ħatiħu. Le, hemm ministeri li ma naqbilx magħhom. U hemm ministeri li jaqblu u jimxu fid-diżordni. Dak jarhom Alla. Jien minix ħaniġi għall-festa tiegħek. Number one, jiena bħala apostlu f'dal pajjiż u passer fuq dan ix-xogħol. Jiena responsabbli għax-xogħol li Alla fdaqli mhux għax-xogħol tiegħek. Amen. Amen. Halleluja. Da bħasbiex bħal familja. Jiena responsabbli bħala missier fuq Marti u fuq Ulidi, mhux fuq Ulida. Inti fhem? Mela, aħna bħala River of Love, aħna responsabbli, inti responsabbli, inti bżejħaw. Għal biex tibni River of Love, u dak li Alla sejħina biex nibnu. U ħanejdlek, hemm ħafna xed nibnu dan. We don't have one boring day. Di mhux knisja tiftaħ darba fil-ġimgħa, di knisja li qatt ma tagħlaq. U blajnu Alla dis-sena, blajnu Alla u bil-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, għandna postijiet iktar fejn ħammur nftħu knejjes, f'Ruma, ħdej il-Vatikan ħammur nitfaħ. Amen, why not? Forsi il-Papa jibda jiġi River of Love, halleluja. Why not, miskin? Mux kulħadd għandu bżonn naqra qawwa tal-Ispirtu Santu? Isma' ħanilkom xi ħaġa. Qed ngħidha b'imħabba u b'ċajta fl-istess ħin. Però ħafna qassisin kattolġi qatt ma esperjenzaw qatra qawwa tal-Ispirtu Santu. U mhux għax bil-fors huma ħżiena jew kattivi jew wicked, le mhux bil-fors. Għax qatt ma rawha. Qatt ma rawha? Amma jafux tfisser tara xi ħadd fiq? Amen għwa? U by the way, Kristjani, assisin saru Kristjani jina rajt nej. Jien, Gordon John Bancher, dik parti mit-trofew tiegħi. Vera t-nejniku. Imma għadni minix kontent, rritu turru niktar joħorġu. Ma jfissirx li, mux għadnejlek jekk għandhom il-Kristu mus-salva, dak jara Ġesu. Imma, sorry, tafu kif topera, il-reliġjon ta' Ruma. Boring and dead. U jekk inti posedut tibqa, u jekk inti marit tibqa, u jekk inti mitluf tibqa. I'm sorry. Actually, I'm not really sorry, but I'm sorry.
Amen. هللويا. إما الله يخبهم كو والله يسلفهم كو ومن يفتش منهم يسيب ومنهم كنا احنا. Hello. Hallelujah. Amen. God says Jesus. Thank you Jesus. مش هدنا لك أشينا خيار يا أخنا خيار. No. أخنا بس salvado بالgracia. هللويا. والله كن خانن مياي أو جاب لي ودنيا. God says Jesus على تاني بالزيت ملخني سمايت تايت ودن. أش خفنا وما مزهيد ومفتيد المازولين. خفنا وما مزهيد. الله سياح بوسنا ما خفنا منهم يبزعوا. أمين. هللويا. ملا أمشي في لونور يكتي ترى الأوت الله أنا الله أنا نست الله مش أدرى ما دورا بس الكريستو ما أنا رندق يا الله دلك بونتيهور امشي في البزة الله. أمين. امشي في البزة الله زي هو في الكتاب تمتيو كابيتلو 12 فيرس 31 تستمر في فيرس 22 ساعة 32 جسو يوصل الفارسي ريليجيوزي يعرفوا البيبيا ريليجيوزي يعرفوا البيبيا يقعدوا اتنتي عشان متى بدأوا يراوا الجسوي كاتشياتن يفيع المرضى وقالوا له قالش انت ما دانش فوق السبات انت ما جبزا مولاي عايش تفيع في السبات بخليك يكون ما تفيع ومن نيس على الجماعة والسبت والخات نعم كانت يفعلوا الخات باستر الجمعة انت عايز مراجل تلا لي غسلا يوبرا بخالنا بخلا كنيسة قال لي يا زيز برو قال لي تفشيني البروبليم تشوف تخوى مش خايف متوتا اما هي السياح هيرة مش خايف متوتا اما يكي تسياح هيرة قال لي كومبلي يمشي القدام كومبلي وين احنا نسمع منه هنمشي القدام وهنكمبلو نبنوا كنيسة كريستو ومنهم سياح ريفر اوف لاف يكون يعرف. هللويا. جلوريا للمولاي. ثانك يو جيسس. احنا هناك ما هنيش نقسم اللحم من الديزرتا. امين. من الصلاة وبالجلاد بكلش. هللويا. جاتس جيسوس. ملا امشي في البزة الله. ابني فين الله قال لك باش تبني. امين. ذاتس ات. وكل خطة يدري عند كونت الشغل في سم جيسوس بحال ما يت البيبيا. امشوا شغل تشهود لحيجي مخروق لأول كورنثين 3. أمين. إسا حالنا دادي مش خنا ovviamente هم بريت كفو أسكي هادي بحال ما تعرفوا مش الأول تسبرتو سانتو بس عشان ما يكون لورد نتلا وإحنا كنيسة لنا نبرأ باللورد نتلا أوردني أبوستوليكا أما بالأول تسبرتو سانتو. أمين. مش واحدة يا الأخرى اثنين. pero في الإسبرينسا تاعي مش كل كنيسة عندها دوك. مش كل كنيسة عندها الأوردني وعندها الأول ومش كل كنيسة عندها الأول وعندها الأوردني. pero لا خيار حاجة هي لا المولاي بين كنيسة بوردني سوا وبالأول الإسبريتو سانتو. مر في الأول كورنثين كابيتول 2. Thank you Jesus. ملا سمينا لونور سمينا البزتلا باش انت توبرا في الاوتلا باش انت توبرا وما تنكتش لله اخوه. خلي لك متى انت تمشي في البزتلا انت ما تنش خاتمور ملاير تتكنس تلا متى تمشي في البزتلا تحسبها ضربتين وثلاث ضربات واربع ضربات دائما كونسيدرا ويا كان دزبال ويا كان دزبال في داك لي اتدشرني أو شغلات عنده discernment perfect هون. جيلي أنتي كنام حاجة وأنتي الأول الدشرنيتا مود اتمود كما خزينة دي وما توعد يا لا دي مش خزينة دي طيبة جيلي عملتوها ده اكتفليش عشان احنا اماتوري احنا نافو بيتشا من تشترى الاستامبا كلها تاجيلش عليك اسكتورة تايلك تاجيلش باش تجوب تكام عشان بارتي اللي تنكت لالا زقول من تشحطه برا في الأوتلا الاسبريتو سانتو خا يحرب منك عشان لما يريد يقول له شيء سمدان
Ma jrid kollu xejn x'jaqsam meta inta tfarrak. Ħaġa oħra, timxi f'ordni divina, l-ewwel Korintin kapitlu 14, vers 33, Alla mhux Alla ta' konfużjoni ma Alla ta' ordni. Bħalma knejjes kollha li bena Kristu u bena Pawlu. Amen? Number 4, tkun knisja ta' fidi. Eżis aħwa, tiċċassaw xi ħanejdilkom. Aw hekk imsejħin knejjes li attakkaw il-messaġġ tal-fidi. Liema Bibja jaqraw m'għandix idea. Għax jafu l-impossibbli ta' ġabel Alla minn il-fidi, Luta 11 vers 4, 6. Aħna nxandu l-kelma tal-fidi, Romani kapitlu 10, minn vers 8 tgħidlek hekk, u l-ewwel Timotju 4 vers 6, aħna nxandu l-kelma tal-fidi. Imkien ma tgħidlek aħna nxandu l-kelma tad-dubju. Kif tista' tattakka il-fidi, il-messaġġ tal-fidi? Imma tidnejlek kif jattakkawa għax m'għandhomx revelazzjoni, number 1, ta' patt. Nemmen ta' fil-patt, ma m'għandekx revelazzjoni dakka. Għax meta tifhem xi tfisser patt u mbagħad tkun tista' timxi bil-fidi. M'għandhomx rivelazzjoni tal-wirt tagħhom fi Kristu, min huma fi Kristu. Jgħid titkellem b'mod ġenerali meta taraw dawn l-affarijiet, tixellek il-bozza ħamra. Fidi, il-Knisja tkun mimlija bil-fidi u b'nista fidi. Amen? Xogħli u xogħolok huwa iffoka fuq dak li Alla qallek biex tagħmel. Intom dak kollha li intom parti minn dan il-Ministeru, ibni River of Love, ibni dak li Alla sejħilna biex nibnu, u kulħadd u inti tittarrendu kont għal dak fejn Alla sejħlek fejn tibni. Full stop. Tot tattakka lil ħadd ibni l-Knisja ta' Kristu. Amen? Glorja lilek, amen. Jekk ħadd indirizza dottrini folots, tattakkax in-nies, tindirizza x'nies. Issa min jgħid imma da għalejja tgħid imma dak inta ħatta hekk. Issa jekk tiġik ilbisha. Usta. Min din nafal min qed tgħid kif taf forsi qed ngħid għalik ukoll. Mhux vera, jiena dak kollu li qed ngħid illum kollu jgħid għalija. Għaw xi ħadd minnkom tgħid li da ma jgħidx għal dak il-tali. Mhux għal kulħadd jgħid dak li qed ngħid. Imma naf, għax aħna ovvjament aħna għandna ċertu preġudizzju li nies jgħidu da għalija tgħidha. Isma' ħanejdlek, jekk l-Ispirtu Santu qed jindek għalek li qed ngħid għalik mela huwa għalik. Mux, ma dak għax Gordon qed jgħidu le jekk xi ħaġa li taw ġew l-Ispirtu Santu għalik qed jgħidu. Amen? Halleluja! Għalhekk ma taġġilx għaliex bħalma diġà qed tista' tkun żbaljat u m'intix tara kollox ħadd. U ħaġa oħra bħalma nħobb ngħid jien. Il dawk in-nies hekk imsejħa jiena ħansejħilhom illum mingħajr ma nsejħilhom insomma. Ministri folots, ministri tad-demonju, avolja sejħu Kristjani għaliex? Għax inti jekk qed takkuża lill-aħwa tagħmel ix-xogħol tax-Xitan. Akkużator tal-aħwa. Sewwa, il-dak li inti akkużajt. Pastor so and so, evangelist so and so. U l-video li inti tal-lajt fuq YouTube tattakkaħ. Nidem da, per eżempju. U dak il-video baqem. Ej li xħadam. Forsi ma ġiex jindem minnek, ma li maqalis, sorry. Mela mija kienet jiġi jindem. Issa jekk inti żbaljajt one-on-one ma bniedem, muri għajd sorry lilu, right? Imma jina titkellem issa fuq ministeru, per esempio ministeru, persuna popolarissima dwar id-dinja miskin tex kemm jaqlawlu. Sewwa, mhux qed ngħidlek naqbel f'kollox, imma lili min poġġini fuqu. Nara ħafna tajjeb fih, naf li hemm affarijiet li jagħmel ċuċati, mhux bħalma għamilt intu jien. Imma alla jbirek kollox ħażin, mamma mija miskin, u mhux vera kollox ħażin, għandu ħafna tajjeb. Dik hija l-ipokrizija tal-qalb kattiva. U ma l-raġel jew din il-mara mhux qed iħarsu lejh bħala ħuha, ħija jew oħti, qed iħarsu lejh bħala l-għadu tiegħi. Meta jiena u inti mhux suppost ma ta' xulxin. Aħna suppost għandna missier wieħed, aħwa fi Kristu.
Amen. Be your brother's keeper, not your brother's accuser. Jekk timxi fil-mħabba u bqalb pumli u ġenwina bil-mħabba tal-Messied, restawra, mhux kisser u attakka. Imma x'għamel hekk, u x'għamlet hekk, u illum għamela hu. U għada ħanejdlek tagħmilha enta. It's been the story of mankind. U xi kultant il-bniedem jiżbalja mingħajr ma jaf, tafu intom? Tafu xi kultant bniedem jiżbalja mingħajr ma jaf? Jew mingħajr ma jkollu intenzjoni li jiżbalja? Għax aħna ċwieċ, sempliċiment għax aħna umani u dajfa. Għajna nara, ja bniedem ħażin. Għalfejn tgħidlu ħażin, miskien żbalja. Int ma żbaljajt, żbalja, int ħażin ukoll, żbaljajt. Jiena mhux niskandalizza meta xi ħadd jiżbalja, iktar niskandalizza ruħi meta nara xi hekk imsejjaħ jew brother jew sister u jaqlalu l-ħama lil ċertu wieħed. Ma tal-biża men. Inti suppost timi tal-Kristu. Ma dawk huma ministeri li jagħmlu x-xogħol ta' xitan ikissu l-Knisja u għandhom bżonn jiġu ġar il-Knisja bħal River of Love għax inħellsu minn xjaten. 100% ngħidlek. Tgħidlu kif se jkun? Qalbina rajt ministeri pastors inħellsu minn xjaten. Is-sedat ngħidlkom, rajt pastors inħellsu minn xjaten. My Lord and my God, have mercy. Miex is-sejħa tiegħek li tattakka nistalla? Jew il-ġisem ta' Kristu? Ma narawx aħna Kristjani fit-Testament il-ġdid iktar u iktar apostli jattakkaw knejjes oħra? Jew knisja oħra? Meta l-knisja ġifieri qed issemmi ismijiet. Popli. Jiena nsemmi ħafna denominazzjonijiet kattoliċi, protestanti, ortodossi. Ma nafx li hemm jiena nemmen li hemm ċertu dottrini ħżiena. Imma l-bniedem ma missux, sewa kux il-papa, jew l-isqof. Imbirikom, nitlob għalihom, jekk hemm assistali l-iżbalja nitlob għalih, mhux ħansennek bismu biex jinkisru. Dottrini folot, iwa nsemmejna, u għandna messaġġi sħaf fuq dottrini folot, marru warawhom. Li titlob il-qaddisin, dottrina falsa. Il-purgatorju li ma jeżistix, dottrina falsa oħra. Titlob qudiem l-istatwi, dottrina falsa. U xkolli falsa, u ngħidha, ma mhux qed nattakka l-bniedem daqsi. Amen, il-differenza huwa. Halleluja. Grazzi Ġesu. U hemm ħafna tajjeb. Issa jiena m'iniex kattoliku Roman, imma hemm ħafna tajjeb fil-Knisja Kattolika Romana. Bħal m'hemm ħafna tajjeb fil-Protestanti, bħal m'hemm ħafna tajjeb fl-Ortodossi. Imma jiena ma waqafx infittex. Inti taqafx tfittex. Gordon ġamman xejri dejjem l-aħjar. Aħna għandna knisja fuq 20 sena. Dis-sena l-għandna 20 sena, dis-sena. Għedna l-20 sena dis-sena. F'20 sena evolvejna ta' u ħankomplu nevolvu. Because we're growing. When you're growing, you have to evolve. You have to improve. Amen, you have to evolve. Dejjem ma tmur qatt mont kontra l-kelma, sewwa u l-kol prinċipi tas-salta ma tittivolvi, tittimprovja, tittimatura. Amen, titjieb. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Evita tattakka nistalla fuq dottrini jew nkella fuq affarijiet li jidru folots meta huwa biss ibbażat fuq biċċa verità jew stampa mhux kompluta. Amen. Immaġinaw kieku llum jiena għaw xi ħadd tagħmel llum jew għandu n-nuċċali u jixtieq jara minn għan-nuċċali. U jiena ntellek fuq il-pulptu għaw illum. U nagħmellek hekk ara. Ara, ħanejdlek minn għada jien insir tabloid fuq Malta. L-iktar risem popolari u joħorġu t-t-shirts u l-keychains. U jina nejdlek Alla għalli. Issa nkun nafek għalek xalla, fiq. Ġesu għamela. Jon kella naqbat it-tajn minn mal-art, nibsqu u naqbel għaddu mux biżajiet.
Mbagħad ngħidlek mur aħsel għajnejk fis-sink u tiġi tara. Mhux probabbli xi ħadd ħajkollu jmexxik minn hawn semmek għax għandek għajnek mimlijin tajn. Ħanejdlek għada turrun Kristjani attakkawni. U jiġu għala bihom jekk raġi vera jew le, għas jaraw ir-riżultat. Laqqas jikkonsidraw li daġi jara imma x'għamilt it-tajn dik dejqithom. Meta Kristu għamilha. Jekk ngħidlek di mhux dottrina, imma saret fil-Bibja, għax in-nies jikkritikaw bl-ammen, bl-ignoranza, u jibdew kemm iniktuni men, kemm iniktu l-Ispirtu tal-Alla fija. Issa aħna nistgħu nitolbu flus għal-fejqan. Nistgħu flus għal-fejqan jien le. Le, kien hemm imma passat fil-Bibja fejn profeta talab mara fit-tieni slaten Alla tini kol m'għandek il-lanċ il-baqalek u mbagħad nagħmilek il-miraklu. Ma nagħmluhiex dottrina, imma saret. Għal Ġesu il-dak li fiq mill-lebra għallu issa murati offerta l-assessin bħala xhieda dak li għalla mal-miegħek, għamela Ġesu jew le. Imma jekk nagħmilha jiena headlines. Il-pastor għoni jitlob il-flus biex ifiqu. Għax dikraw, u għas jagħtu każ li fiqet. Basta qabdu l-biċċa fej ta' offerta, u mhux li tak jogħġbok. Għax in-nies jaraw li jridu. Għarajt toqgħod attent biex qalbek skum safja. Jiena qatt ma talabni ħadd flus biex jitolbu għalija jew jiena tlabt il xi ħadd flus biex jitolbu għalija żgur. Però saret fil-Bibja? Iva saret. Għalhekk oqgħod attent tgħid, għax di mhux fil-Bibja, oqgħod attent. Amen? Le, ħadd ma jista' jfejqek bil-flus. Għal-flus. Żgur li le, għandek Mark kapitlu 40-44, Mattew 8 minn vers 1 il-qudiem. Taf, ħafna drabi jienu ħobnejtek kara. Il-mirakolus jider radicolo. Bl-Ingliżi dwar aħjar, the miraculous often looks ridiculous. U ħanejdlek, neħseb, fl-opinjoni tiegħi, naħseb Ġesu apposta jagħmilha di. Biex jirrabja u jifrustra il-qlub ta' reliġjużi u jikxfilhom il-kundizzjoni ta' qalbhom. Għax mhux le ġew jattakkaw għax fejaq fuq is-sabat. Ara xi ipokrizija. Mhux irringrazzjaw l-Alla li dak ġie jimxi u jara. Le jattakkaw l-Alla jew attakkaw bniedem talla għax għallhom murat jofferta lill-Ministeru issa talla. Ma konsidrawx li dik il-bniedem inħeles minn xjate. Ma rawx il-frott. Għaliex? Għaliex il-qalb tal-bniedem taf li inti ma tarax bajnek, inti tara b'ħsibietek. Do you know you don't see with your eyes, you see with your mind. And people see what they want to see, not what God wants to see. Issa kemm inti ma tgħidx il-mulej ftaħ li għajnejja, ħalli nara affarijiet kif tarhom inti. Amen. Lesti li nikbru aħwa. Lesti li tara l-qawwa talla fil-ħajja tiegħek, mela evita tikkritika n-nies talla. Fej kun hemm xi ħaġa fej ma tagħmilx naqa' sens jew tidher redikola, għidlu mulej għallimni tieni deċiżjoni. Amen. Kulħadd ibaxxi rasu. Halleluja! Gloria lilek mulej. Thank you Jesus. Ejni tolbu aħwa. Gloria lilek Ġesu. L-Ispiritu Santu jrid ifejjaq. L-Ispiritu Santu jrid jeħles. L-Ispiritu Santu jrid isalva lek ruħek. Jekk inti għandek nuqqas ta' maħfra f'qalbek, make sure li taħfer il-miweġġek. Il-min kritikak, jew attakkak, jew anke akkużak fals. Mhux bil-fors faċli ma jaċċavetta għal-miraklu tiegħek, jaċċavetta għal-fejn tiegħek. Alla ma jirċizom ġid minn għandek, minnek. Alla jrid jimlik b'kull ġid. Alla jrid ifejqek. Alla jrid jeħilsek. Jekk inti kontribwixxejt biex tattakka raġel jew mara talla, indemissa stessu tibqax tagħmilha. Ħalli ma tnikkiċ l-Ispiritu Santu li u inti għandna bżonnu kontinwament.
وزم قلبك صافي قدام الله. يكاو شغلت الليلة يا باستر كل بزون نسمع ده المسج الليلة أو شغلت نسمع قولي ده قاتس جسو قولي يا مولاي اللوم أنت فين أنت يستا يكون لفيلميوران صديقك أتكايت منستيرو تلا شا حاجة طيبة شا حاجة اللي الله أتبيرك نعرف لي أما فايت لينا ما يجبني في شرطو نيس في شرطو منستيري ما نخليها في داي المولاي فين يجي باش نعلم التيولوجيا نبات نعلم فوقها من غير ما نمس البني ادم. اما اللوم انت فين انت؟ انتم الليله اللي جيتوا واو دوك اللي جيتوا لاول ضربه تعرف كنت سالفات اجيك اكثر امبورتانتي اش من كريستو ما سالفاش ده من كريستو ما تموش الجنه ده من كريستو سنوبتك مش مغفوره ده من كريستو جسو ما عندكش دخول في الجنه زقول وجسو يدنا ليالا تنخب الدنيا اللي بات اللي ابن جسو وما باتش جا الدنيا بيرفكتة ما تجا الدنيا كتيفة. الليلة انت لست بيشتاتي حياتك الجسو وتطلب المولاي يصير السيتو السلفاتور حياتك بيش السالفا يكولك تشيرتزة السلفاتسيوني يكولك نبيتك مغفورة يقدر البرسونا يانتي وليدك أو شغلت له ميشي داتي حياتك الكريستو وليدك كانت سجسوا نارا دولة داي مولية أو شاتي هوريشي أتى حياتك الجسو كريستو اللوم اللي ودار في حياتك كل داي وتتلوم أو شاتي هور أو شغلت منكم تقولوا مولاي نريد أوزاني بالإسبرتو سانتو أو شغلت اللي لقيت مولاي أوزاني بالأود إسبرتو سانتو اللي داي لو كله لقيتوا لقيتوا يديكم أمو هدي سجى لو كله نمبر 1 تشتغلوا عيتهم من جسو السالفة وتكون مغفور من نوبتك يجي القدام السستس لو كل اللي انتم تشتيقوا للمولاي يزعكم بالقوة الاسبريتو سانتو واجروا القدام السستس يكاو جات منكم وكل الليلة يجلي باستا ينالوم الريت نكونساجرا ونديدكايتي للمولاي هللويا الله شيء مو بوسيبلي وشيء مو بوسيبلي على من يمن شيء مو بوسيبلي على من يمن هللويا لو قلتوا قبل كلش هنطلبوا طلبة سالفاتسيوني يسوي عليكم فوق اليوتيوب وفيسبوك دوك اللي انتم بتسجلوا كل خاطر يدي الطلبة ورايا افتحوا لهم افتحوا لهم جوي افتحوا خلي يكون اول سباسيو الناس قالوا عينيكم ويدي الطلبة ورايا من قلبكم ايدا من فمك آيات بالزاد اللي تسمع لك نفسك تيدا ويدا من قلبك على عينيك خليت الرفلت فوق داك اللي اتيت مسي قديس grazie dal calma tia grazie dallo Spirito Santo Gesù jiena nemmen fik iridek tkun is-sit tiegħi is-salvatur tiegħi billum il-qudiem mulej aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek imlini bl-Spirito Santo nemmen Ġesu li inti l-mulej li int mitta lija fuq is-salib u li permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek inti salvajtni inti fdejtni min qalbek dak li warajja mulej Ġesu Kristu ta' Nazaret liben tal-ħaj illum nirrinunċja minn fuq ħajti kull saħta kull mamul nirrinunċja kull spiritu imneġġes u nirrinunċja kull forma u opra ta' demonju li daħlet f'ħajti b'xi ħaġa oħra. Ġesu Kristu ta' Nazaret imlini bin-nar qaddis tiegħek issa stess u għatini qalb għalik biex nara kif tara l-affarijiet int. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ġesu għammidni issa stess bl-Ispiritu Santu biex nitkellem ukoll b'lingwi sopranaturali tal-Ispiritu Santu. Fejn jien inqastek mulej, aħfilli. Meta jiena nikkittek mulej, meta nikkitt l-Ispiritu Santu, aħfilli. Nirċievi l-maghfra tiegħek issa stess. U nażel li millum qudiem
jena nejx għal Ġesu Kristu. U nażel ukoll li naħfer il-kull min weġġani. Grazzi mulej. Grazzi li salvajtni. Mulej tiegħi, Sinjur tiegħi, Salvatur tiegħi, Feddej tiegħi. Grazzi li inti smajtni llum. Jekk hemm xi ħadd li weġġek f'ħajtek, aħfrilhom. L-Iskrittura tgħid fil-Ktieb ta' Efesin 4 tgħid li meta aħna nżommu nuqqas ta' maħfra lejn xulxin, meta jkun hemm xi ħadd li jiena nżomm f'qalbi kontra tiegħu, inkunu qed inniktu l-Ispiritu Santu. Nkunu qed nillimitaw il-Alla. Ħafna minn nies jillimitaw l-Alla meta jiġi għal-fejqan. Jillimitaw l-Alla meta jiġi għal-ħelsin. Għax hemm nuqqas ta' maħfra. Il-maħfra hija waħda miċ-ċwievet maġġuri biex tiftaħ spalankat il-bibien tal-grazza tal-Alla fuq ħajtek. Jaqbel għalija u għalik li naħfer. Jaqbel għalija u għalik fostu. Mhux qed ngħidlek għafda mal-ewwel jew għafda immaħfer. Issa ħallih f'idej il-mulej, ħallih f'idej il-mulej. That's it. That's it. Imma inti minn qalbek tixtieqlhom x'deni, aħfrilhom, aħfirlu, aħfrilha u berikom f'isem Ġesu Kristu. Mhux bil-fors taqbel magħhom imma berikom that's it. Dan ħu ħsieb inti biex tagħmel dak li Alla seħħlek biex tagħmel. Amen. Ħalleluja. Kulħadd jolli idejha il-mulej. Jekk inti l-lejla tixtieq li Alla jużak verament. Number 1, oqgħodu attenti. Għodu attenti biex ma tnikkiċ l-Ispiritu Santu. Għod attent. Però l-lejla aħna jiena semmejtilkom 4 punti. Il-biża tal-Alla, timxi fil-biża tal-Alla. Kif timxi fil-biża tal-Alla? Billi jiena nimxi li number 1 dejjem nimxi fuq il-kelma bħalma tkellimna l-4 li għaddew. Noqgħod attent ma nilagħbx tal-Alla. Ma niġġudikax in-nies tal-Alla, ma nattakkaħħomx jew nikkritikaħħomx. Naraf li għalkemm Alla huwa missieri, imma Alla huwa fuq kollox, jiena minix fuq kollox, jiena ibn u bint. Imxi fil-biża tal-Alla, imxi fil-fidi. Il-mulej jimlik bil-fidi. Għattaħin fil-kalma, għattaħin isma l-kalma tal-Alla. U għagġixxi hu passi ta' fidi fil-ħajja tiegħek. Imxi bil-fidi. Number 3, imxi fl-onur. Bibja tgħidlek aħna nonoraw dak li għandna Alla jonora. Nadoraw biss l-Alla l-missier li ben Spiritu Santu, imma tonora l-ħuk, tonora l dawk ta' fuqek, tirrispettom, iżommhom fi stima, mhux għax huma perfetti, far from it, ħadd huwa perfett. Kristu biss. Imma dak ma jtinix il-liċenzja li nattakkom jew nikritikom jew nkun kattiv. Ma jtinix il-liċenzja. Tittonora bħal missier. Jena missieri mux perfett. Għarħilu l-lum. Ħallina u jgħat mal-mulej. Imma missieri mux perfett. Jien minix perfett. ħadd mun perfett. Imma ritnu naraħ. Bħal ma nara l-pastor tiegħi jew l-isqof li huwa fuqi. Sewwa naraħ. Nżommu f'istima għolja, nirrispettaħ. Halleluja. U r-raba ħaġa jadi. Żomm ruħek fordni. Fordni fid-dar, fordni fiż-żwieġ, fordni fuq ix-xogħol, fordni fil-knisja. Fejn Alla poġġik, int min inti, aħdem hemm fl-alqa tal-mulej fejn fl-alqa li Alla poġġik. Mhux fl-alqa ħadd ieħor, fl-alqa tiegħek. Żomm li kien nifsek forni divina biex Alla jkompli jbirkek u jsibek bħala għaddejt jew fidil. Halleluja. U l-aħħar punt issa biex jiena u inti vera inkomplu nikbru fuq dik id-dilka tal-Ispiritu Santu biex kompli tikber fuq ħajtna. Il-ħajja konsagrata. Il-ħajja konsagrata ġifieri hemm affarijiet li ċertu fil-ħajja tiegħi ma nistax nagħmilhom iktar. Hemm ċertu postijiet fil-ħajja tiegħi ma nistax immurhom iktar. Hemm ċertu nies ma nistax nifrekwenta iktar. Għaliex? Għax inkella ħajspiċċaw lili ħajwaqqawni fid-dnub jew fil-ħażin. Sewwa jew kun tentazzjoni għalija jew taxkil għalija. ċertu affarijiet ma nistax nagħmilhom, ċertu vizzi ma nirrid naqtagħhom għax irid ngħix ħajti qed inwarrab ħajti totalment għal Alla biex Alla jkun jista' jafdani bil-qawwa tiegħu. Għalhekk kulħadd jgħid it-talba warajja stess. Mula qaddis. Nikkonsagra ħajti l-ispirtu tiegħi, ruħi u ġismi. Nikkonsagra ħajti lilek mulej. Fissem Ġesu Kristu.
dak kollu li mhux ġej minnek mulej, għaqilhom minn ġo fija. Dak kollu li ġej mid-dinja, dak kollu li nikket l-ispirtu tiegħek, għaqilhom minn ġo fija mulej, vizzijiet, ħżiena. Għaqilhom minn ġo fija mulej. Irrid nikber fil-qawwa tiegħek Spiritu Santu. Użani għal-glorja tiegħek mulej biex nara nies ifiqu, biex nara nies jinħelsu. Millum il-qoddim biex nara nies iduru lejn Kristu Ġesu. Grazzi mulej, illum nikkonsagra ħajti totalment, verament, lilek Ġesu. Lilek kull tifħiru glorja, amen u amen. Halleluja, bda ringrazzja l-mulej, imu il-mulej. Intom eżizaħwa ta' YouTube u Facebook, il-paċi ma'kom narawkom għada fil-10 ta' fil-ħodu, daw kollu ħadku